Chats u aktar chats li jikxfu l-korruzzjoni sistematika li tul dawn l-aħħar snin kienet koordinata mill-Gvern tal-Labor brabta mal-eżamijiet tal-liċenzji tas-sewqan. Rapport dettaljat fit Times of Malta kixef kif mijiet ta' ismijiet kienu mogħtija lil Clint Mansueto, direttur tal-liċenzji fi dan Transport Malta, u fosthom kien hemm sansitra ismijiet moddija mill-Ministru Ian Burge. Fost l-oħrajn ġie żvelat is-sem ta' uffiċjali mill-Customer Care tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru, l-Assistenta Personali tal-Prim Ministru nnifsu, Chief of Staff tal-Ministru Alawdex. Sansitra kien hemm min bħal Michael Bohaġar, Chief of Staff tal-Ministru Clint Camilleri, u Ray Mizzi, ex-uffiċjal tal-Customer Care fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, jgħidu fiċ-chats illi qed jgħaddu l-ismijiet ta' xi persuni biex jakkwistaw il-vot tagħhom. Boħut mit-chats jinkludu wkoll il-frażi Viva l-Labor. Ikkuntattjat mit-Times kellim għall-uffiċċju ta' Roberta Bela saħaq li dan kollu evidenza li kulħadd jaf biha u li m'hemm xejn ġdid meta l-fatti juru xort oħra. Fost l-oħrajn komplu jħroġ fid-der kif Rachel De Bono, ex-assistenta personali ta' Chairman ta' Transport Malta u issa assistenta personali tal-Prim Ministru, allegatament kienet tinforma lil Mansueto min ma rridx il-learner miegħu fil-karozza t-test tal-liċenzja. Il-Ministru Ian Burge min-naħa l-oħra kien jgħaddi numru kbir ta' ismijiet lil Mansueto, bħal fil-każ ta' barman minn stabbiliment fil-lokalità ta' Haddingli b'Mansueto jwieġbu Your friend is my friend. Biex ġimagħtejn wara, Clint Mansueto informa lill-Ministru Burge illi dak gradwa jiġifieri għaddewh bil-Ministru jwieġbu lura mela bit-toga. Kien hemm ukoll membri tal-Aqda Pals kif ukoll assissin li talbu pjaċiri lil Burge xett minnhom turi saċerdot partikolari mir-Rabat jibgħat lill-Ministru Burge biex jitlob għan-neputija tiegħu għax kienet tiela għat-test bil-Ministru jgħidlu Fidi Father, good night. L-għada filgħodu bagħat lil Mansueto screenshot tal-messaġġ bl-ieħor jgħidlu noted u aktar tard jgħidlu illi kollox kien mar sew. Meta Times of Malta kellmu lill-Ministru Ian Burge huwa ċaħat illi qatt tagħmel xi ħaġa ħażina iżda fl-ebda mument ma ċaħat l-eżistenza ta' dawn il-messaġġi. Minflok Burge saħaq illi dan kollu juri kemm kellu l-bib miftuħ beraħ għal kulħadd. Il-liġi ta' pajjiżna titkellem ċar fuq ċirkostanzi bħal dawn u meta wieħed jabbuża mill-pożizzjoni pubblika li jkun qed jokkupa skont il-liġi hemm pena massima ta' 3 snin priġunerija. Il-kanvażer ta' Ian Burge Jasmine żammejt waħdu f'temp ta' 7 xhur għadda il fuq minn 60 isem lil Mansueto b'dan tal-aħħar jibatlu lura jew OK jew pass biex jinformah li jkunu akkwistaw il-liċenzja. Każ ieħor bejn Mansueto u uffiċjal fil-Ministeru ta' Burge juri kif raġel ta' 60 sena spiċċa għadda mit-test tas-sewqan minkejja li skont Mansueto kien hopeless ta' vera. Fost dawk illi kellhom interess ikunu jafu min għadda u min m'għaddiex mit-test tas-sewqan, issemma wkoll l-eks deputat laburista Silvio Grixti, implikat fl-iskandlu tal-benefiċċji soċjali. Kien hemm ukoll ftehim bejn Mansueto u Ray Mizzi biex joħolqu test ta' teorija apposta għal persuna li ma tafx tikteb u taqra b'Mansueto jitolbu ma jgħid lil ħadd għax jispiċċa fl-inkwiet. Mizzi, li huwa persuna prominenti fil-Labor, kien għadda aktar minn 30 isem bejn l-2018 u l-2021. Kien hemm istanti wkoll fejn Mizzi ħeġġeġ lil Mansueto biex ma jaqdix lil xi nies għax mhux laburisti bil-messaġġ jaqra Injoraħ sieħbi, jien lanqas naf jekk tistax tirranġalu peress li tal-mutur qed forsi tkun taf lil xi ħadd. No worries, aktar u aktar x'aktarx li huwa kontra. Kemm għandu, Mansueto jirrispondih Kingint u Mizzi jwieġbu ommu magħna biss. It-Times ikkuntattjaw lil Mizzi illi llum jaħdem mal-Ministru Michael Falzon fejn saq illi xogħlu kien jgħin lil dawk kollha li jagħmlu kuntatt mal-Customer Care tal-OPM. Fost litanija twila ta' ismijiet f'dawn iċ-chats issemmew ukoll fost oħrajn isem Mark Sammut, Chairman tal-PBS, fejn b'insistenza kien talab lil Mansueto biex jaqdilu lil xi ħadd u jġiblu data ta' test f'sija. Mansueto jaqdeħ minnu fih b'data 5 ijiem wara. Preżentament, kemm Mansueto kif ukoll żewġ uffiċjali ta' Transport Malta Filip Edrick Zammit u Raul Antonio Paċ jinsabu akkużati b'korruzzjoni. Huma qed jiġħdu l-akkużi.